fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Nilqgħukom fostna għal din l-Ewkaristija tal-Immakulata Konċizzjoni se nagħmlu l-vista lil Ġesu Ewkaristija. Ikun imbierek infaħħar is-Santissimu Sagrament għal kull ħin u kull mument. Qalb ta' Ġesu ħanina, glorja lill-Missieru lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ikun imbierek infaħħar is-Santissimu Sagrament għal kull ħin u kull mument. Qalb ta' Ġesu ħanina, għamel imħabtek tikber fina. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ikun imbierek infaħħar is-Santissimu Sagrament, qalb ta' Ġesu ħanina, għamel imħabtek tikber fina. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ikun imbierek infaħħar is-Santissimu Sagrament għal kull ħin u kull mument. Qalb ta' Ġesu ħanina, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Ikun imbierek infaħħar is-Santissimu Sagrament, qalb ta' Ġesu ħanina, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Skont l-intenzjoni tal-Papa, missierna li jinti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tridint kif fis-semek da fl-art. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulejmijek, imbirkint fost in-nisa u imbierek u l-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nilqgħukom fostna anki intom li ġejtu mill-qrib imma wkoll dawk li ġejtu mill-bogħod jew minn Malta. Hekk huwa mument sabiħ u għażiż ejjew ngħixuh bis-smigħ tal-kelma tal-Alla l-Qudiesa tqarbina għal min irid għaddej servizz ta' qrar. U allura hemm is-saċerdot disponibbli fuq in-naħa tal-lemin tiegħi fil-konfessjonarju fis-santwarju. Nieħdu din l-opportunità biex ngħixu anke dan il-ġublew tat-tama minn dan il-post qaddis illum il-festa għażiża tat-tnessil bla teba ta' Marija.
Għal dawk li jixtiequ s-sagrament tal-qrar, hemm ukoll saċerdot ieħor fis-sagristija fil-kamra tal-qrar u s-saċerdot li qiegħed fil-Knisja. Bil-wifqa nagħtu bidu għal dik ċelebrazzjoni Lilla bil-fer inkanta. Ħanersu quddiemu bil-fer bit-tama f'qalbna. Ħanannu l-anja l-ġdida lil Sidi s-sema u l-ard. Lilla bil-fer inkantaw, anja taraddi l-ħaj, nannu lil-mulej. F'isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-għaqda fl-Ispiritu Santu ħatkun ma'kom il-kol. Ħuti, ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox li l-kom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin u billi ħallejt id-dmirijieti. Ħtija tiegħi bl-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti jitolbu għalina lill-mulejja Alla tagħna. Eħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna iwassalna l-ħajja ta' dejjem. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, glorja l-Alla floli ta' smewiet, paċi fl-art il-bnedmin ta' rieda tajba, infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, irroddulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla u Sultan tas-sema, Alla missier li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf t'Alla bin il-missier. Int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, int li tneħħi d-nubiet tad-dinja ilqa' t-talb tagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna għalina, għax inti waħdek qaddis, inti waħdek mulej, inti waħdek loli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla, bit-nissilbla teba tal-Verġni mqazza Marija, int ħejjejta mara xierqa l-ibnek. Kif int qist minn qabel il-merti tal-istess ibnek biex ħarist lill-ommu minn kull teba ta' dnub. Amen. Li aħna bit-talb tagħha naslu safja għandek bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Wara li Adam kien mis-siġra, il-mulej Alla sejjaħlu u staħsieħ. Fejn int? U dak wieġeb. Smajt ħossok fil-ġnien u bżajt għax jineri u nħbejt. U staqsieħ. Min qallek li jinteri? Jaqgħu kilt mis-siġra li jien ordnajtlek biex ma tikolx minna? U wieġeb Adam. Il-mara li inti tajtni miegħi, hi tatni mis-siġra u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lill-mara, x'inhu dan li għamilt? U l-mara wieġbet, is-serb għall-raqbija u jiena kilt. U l-mulej Alla qal lis-serb, talli għamilt dan misħut int fost il-bejjem kollha u fost l-annimali selvaġġi. Għal żaqqek titkaxkar u t-trab tal-art tiekol il-jiem kollha ta' ħajtek. U jien inqajjem mibeda bejnek u bejn il-mara, bejn in-nisel tiegħek u n-nisel tagħha. U jisħaqlek rasek u int tisħaqlu
Arqubu. U Adam semma lil martu Eva għax kienet il-ħajjin kollha. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lill-Alla. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. Għannu lil-mulej għanja ġdida għax għamel ħwejjex tal-għaġeb. Ġibitlu r-rebħa l-leminija tiegħu u d-driħim għaddes tiegħu. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. Għarraf il-mulej is-salvazzjoni tiegħu. Fajnejn il-ġnus wara l-ġustizzja tiegħu. Ftakar fit-tieba u l-fedeltà tiegħu mal-poplu ta' Iżrael. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. L-art kollha minn tarfa l-ieħor rat is-salvazzjoni ta' Alla tagħna. Għajtu bil-ferħ lil-mulej fl-art kollha, infexxu fil-għena, ifirħu u għannu. Nannu lil-mulej għax għamel leġubijiet. Qari mill-Littra ta' San Pawlu Apostlu lill-Efesin. Ħuti imbierek Alla u missier Siedna Ġesu Kristu li berikna b'kull xorta ta' barka spiritwali fis-smewiet fi Kristu. Ekku għażilna fih sa minn qabel il-ħolqien tad-dinja biex inkunu qaddisa u bla teba qudiemu fl-imħabba. Iddestinana minn qabel li nkunu għalih ulied adottivi permezz ta' Ġesu Kristu. Ekk ġob l-irrieda tajba tiegħu għat-tifħir tal-glorja tal-grazzja tiegħu li bija mliena fil-maħbub tiegħu. Fih aħna wkoll konna magħżula iddestinati minn qabel, skont il-pjan infassal minn qabel minn min imexxi kollox skont il-fema tar-rieda tiegħu, sabiex inkunu għat-tifħir tal-glorja tiegħu. Aħna li sa minn qabel konna nittamaw fi Kristu. Il-kelma tal-mulej. Alleluja, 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 alleluja. Slim għalik, Marija, mimlija bil-grazzja, il-mulej miegħek imbierka inti fost in-nisa. Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Vanġelu skont San Luqa. Fis-sitt xahar Alla bat l-Anġlu Gabriel fil-belt tal-Galilija jisima Nazaret għand ċebba marsa ma' raġel jismu Ġuseppi mid-dar ta' David. Di xebba kien jisimha Marija. L-Anġlu daħal għandha u qalilha: Slim għalik, mimlija bil-grazzja. Il-mulej miegħek. Id ħawdet ħafna għal dal-kliem u bdiet taħseb bejna u berruha setet qatt tfisser dit tislima. Iżda l-Anġlu qalilha: Tibżax, Marija. Int sibt grazzja quddiem Alla. Ara, inti se tnissel fil-ġuf u jkollok iben u semmieħ Ġesu. U jkun kbir u jkun jissejjaħ profeta tal-Oli. Il-mulej Alla jagħtih it-tron ta' David missieru u jsaltan għal dejjem fuq dar Ġakob
u ma jkunx hemm tmiem għas-saltna tiegħu. Iżda Marija qalet l-anġlu, kif ikun dan la darba ma narafx raġel? Wieġeb l-anġlu qalilha, l-Ispirtu Santu jiġi fuqek. Il-qawwa tal-għoli tixħet id-del tagħha fuqek. U għalhekk dak li jitwilet minnek ikun qaddis. Jissejjaħ bin Alla. Ara il-qariba tiegħek Eliżabetta fix-xjuħitha hi wkoll nislet iben fil-ġuf u ġa għandha 6 xhur dik li għalija kienu jgħidu li ma jistax ikollha tfal għax għal Alla m'hemm xejn li ma jistax isir. Imbagħad qalet Marija, ara, jiena l-qaddejja tal-mulej ħajsir minni skont kelmtek, u l-anġlu telaq minn qudiema. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Krist. Kemm hija ġurnata sabiħa li fiha l-mulej ġabarna f'da s-santwarju dedikat lil Madonna biex jgħidilna kelma ta' kuraġġ. U dil-kelma ta' kuraġġ qala lil Marija. Infetaħ is-sema, rid jibgħat l-isbaħ SMS, l-isbaħ messaġġ, batu permezz tal-anġlu Gabriel, batu f'post b'indirizz eżatt għand ċebba Marsa ma' raġel jismu Giuseppi, u Giuseppi kien mid-dar ta' David fil-linja tas-saltna ta' Slaten. U l-ewwel kelma li jgħidilha ifraħ. Slim għalik. U flok isimha kif ngħidu aħna, slim għalik Marija, hemm xi ħaġa li fiha qawwa iktar minn dak l-isem. Int mimlija bil-grazzja. Int Alla ħa grazzja miegħek. U mhux biss inti grazzjuża, imma imliek bil-grazzja. Tant li llum narawha kollha kemm hi sabiħa. Xi fisser immakulata, qatt ma kellha x'taqsam max-xitan, qatt ma kellha x'taqsam mad-dnub. Qatt ma kellha mument li fiha x-xitan seta' jgħidilha jillilek irbaħtlek anke bid-dnub oriġinali. Immakulata, kollha kemm hi sabiħa minn ġewwa u minn barra. Għaliex? Int se tnissel u jkollok iben. Ikun qaddis. Għax dil-mara messet mal-qdusija, għalhekk sabiħa. Messet ma' Alla. U jkun kbir imma lilek mhux se jafġek. U jkun kbir imma lilek se jollik, se jerfek. U tgħidli imma aħna illum nifirħu mal-Madonna, nifilħu fil-festi tagħha, nifirħu fit-tluħ tagħha fis-sema, nifirħu fl-ewwel ta' Jannar meta nħarsu lejha bħala Omm Alla, nifirħu fit-twelid tagħha, narawha magħna mixja fit-tbatija sa ma tibqa' ħdejn is-salib u mbagħad fiċ-ċenaklu u aħna x'ngħidula slim għalik mimlija bil-grazzja, aħna x'nieħdu minn dil-grazzja? Stenna. Aħna llum nifirħu. Għaliex? Għax niġu ħdejn Ġesu u nindunaw li jekk hemm il-Madonna li hi sabiħa, tota pulkra isma, kollha kemm hi sabiħa, int kollok sabiħa, imma jien ninduna kemm hawn ħmieġ. Skużawni l-espressjoni. Kemm qed nerqu ġol ħama għax ma rridux il-grazzja talla u allura qed nażlu l-opra tax-xitan, il-ħmieġ, id-dnub, dak li hu maħmuġ, dak li iniġġisni, li imarradni. U kif ħanfiq? Kif ħanfiq? Il-Madonna, partikolarment minn das santwarju għażiż, tgħidli warrab il-ħmieġ
warrab dik il-kumpanija ħażina, warrab dik il-pornografija, warrab dak kollu li qed ibattallek qalbek, qed ibattallek ħajtek, tibqax tgħix fl-infedeltà fis-saċerdozju jew fiż-żwieġ, tibqax f'dik it-triq tal-ħażen, ħażel dak li hu sabiħ, jiġifieri li tik il-paċi. U xitin il-paċi? Il-grazzja. Inti l-mimlija bil-grazzja. Għamel li koll il-grazzja. Xi fisser? Niġi għandek bidnub. U l-Madonna tgħidli, ejja Ġesu. Ġesu tiegħi ikbar mid-dnub tiegħek. Ikbar mid-dnubiet kollha tad-dinja. Jien immur għand Ġesu ngħidlu għandi salib. Għax minn m'għandux salib għandu domna. Ekku l-Madonna tiħodni għand Ġesu u jien nisimgħu ejja għandi jintom li tinsabu imħabtin imtaqlin u jien nserraħ. Immorru għand Ġesu anke f'da s-santwarju il-mart li jġib id-dnub. U l-Madonna tiħodni għand Ġesu u tgħidli Ġesu diġà ħafirlek il-vizzju li għandek, id-dnub tiegħek. Mbagħad insibu ħajd kbir quddiem il-mart terminali imma l-iktar quddiem il-biża tal-mewt u għalhekk nies hemm barra qed jaqtgħu qalbhom għax qed nerqu fix-xejn. Ħallejna lill-Alla, Alla li ma jridx jitlaqna laqqas fis-sija tal-mewt kif nitolbu l-Madonna. Itlob għalina midinbin issa u fis-sija għaliex? Għax Alla tiegħi jikbar mill-mewt tiegħi. Jekk il-kwadru ta' pinu ma feħ xejn li huwa prezzjuż feħ il-qabar vojt. U l-Madonna qed tgħidilna jien għax Alla ħa grazzja miegħi, jien għax messejt mal-qdusija tiegħu ma ħallinix taħt il-minġel tal-mewt u ġol qabar. Allura laqqas int għax il-mewt mhix ikbar minn Alla tagħna. Għax Alla tagħna huwa mħabba u min imisma dik l-imħabba ma tmut qatt u dawk huma tliet avemarijiet li aħna ngħidu l-Madonna ta' Pinu biex aħna ma ninsewx li saqajna fl-art imma qalbna fil-ġenna. Kemm sabiħa għamlek Alla, slim għalik mimlija bil-grazzja. Jiena nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox ħalaq is-sema u l-art. Dak li ma jidirx mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla imnissel mill-missier qabel f'kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smewwiet għalina l-bnedmin għall-fidwa tagħna. Għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata ta' Ponzju Pilat, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema qiegħed fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi fil-glorja jagħmel ħaq mill-ħajjin u l-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. L-Ispiritu Santu l-mulej li jagħti ħajja ġej mill-missier u mill-liben li huma jum mweġġa flimkien mal-missier u mal-liben u tkellem b'fom mill-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma' mudija waħda għall-maħfra ta' dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Kemm huwa għażiż li issa nitolbu l-Ispiritu Santu li l-Madonna kienet mimlija bih. Li Karm Nigrima kienet tan devota tal-Ispiritu Santu. Kienet tant marbuta mal-Ispiritu Santu. Dik il-mara li l-Madonna minn da santwarju għaltila ejja id-direttur spiritwali tagħha jikteb affarijiet meraviljużi dil-mara mill-arb xebba ta' kemm kienet maquda mal-Ispiritu Santu. Aħna ma nafux nitolbu. Ejja Spiritu Qaddis. Imla l-Knisja tiegħek il-Papa Ljun, l-Isqof Anton, il-dawk li qed jippritkaw partikolarment illum biex tagħtihom il-grazzja li waslu l-grazzja talla nitolbu. Għal min qed jgħeraq fil-ħmieġ tax-xitan.
Għax it-triq tal-mitlufin twesset u tal-mifdijin djaqet. Ejjew nitolbu biex noħorġu minn dak li qed iċappasna ma' dak li hu tad-dnub tax-xitan u tal-mewt biex ngħixu l-ħajja tal-grazzja. Nitolbu. Illum ħafna nies għallulna, Fader, itlob man-nies għalina f'tapinu. Ejjew nresqu t-talb għal min hu marit u m'għandux tama ta' fejqan. Għal min hu marit għax jorqod u jqum poġġut madnub. Nitolbu għall-intenzjonijiet tagħna, nresqu t-talb tagħna minn Marija u bil-qalb ngħidula Qaddisa Marija Omm Alla. Issa ħankantaw. Il-Papa dal-aħħar tkellem ħafna fuq il-kant, għax min ikanta jitlob b'saffejn, darbtejn. Ejja fostna mulej, ejja fostna mulej, biex tifdina mid-dnub. Ferħanin fil-mulej u b'qalb waħda nistennew il-ħellis tal-bnedmin. Sejjaħnilu l-mulej u semana flimkien biex tifdina weraħlina mawlidu u sejħolna bil-wieqfa ejja fostna mulej biex tifdina mid-dnub. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej il-vittma tas-salvazzjoni fis-solennità tal-Immakulata Kunċizzjoni biex lilha li tajta l-grazzja minn qabel ħarista minn kull teba ta' dnub hekk lilna bit-talb tagħha lilna teħlisna minn kull ħtija. Bi Kristu Sidna, il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżżugħajn il-mulej Alla tagħna. Sewwa xieraq mulej tajjeb u taġita s-salvazzjoni tagħna dejjem u kull imkien inroddulek ħaj. Int ħarist lill-Verġni Mqazza Marija minn kull teba ta' dnub tan-nisel. Żejjinta bil-milja tal-grazzja, ħejjejta bħala om xierqa għal ibnek u fija u rejt il-Knisja l-arusa tiegħu kollha żbuħija bla ebda tikmixa mingħajr ebda teba. Għalhekk mal-anġli u mal-qaddisin infaħruk u bil-qalb intennulek Qaddis, Qaddis, Qaddis. Ismewitu l-art. Osanna fl-oli ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej intlajn ta' kull qdusija. Qaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien ser jingħata minn rajħibati għal-ħobs raddi l-ħaj qasa ta' lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata likom. Ekk ukoll wara li klaħal kalċi reġa' radd il-ħajr
tal-disċipli tiegħu qal ħudu wixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabru ejjew nilqgħu l-Ġesu. U l-mulej, u għam bejn għaxu l-mulej, kull irkoba tmil, kull il-sir jista' Ġesu u il-mulej. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek il-ħobs tal-ħajja, l-kalċi tas-salvazzjoni, irroddulek ħajr, int oġbok tilqana un qudiemek biex naqduk. Miċ-ċokontana qed nitolbu biex l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna, qed nieħdu sem il-ġisem mid-demm ta' Kristu. Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa' fl-imħabba mal-Papaljun, l-Isqof tagħna Anton, il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom qudiemek fid-dawl tas-sebt tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Mal-Verġni Mqazzom, Malla Marija, San Giusepp, l-Apostli, il-qaddisin kollha, Santa Bernardett, l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberja tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infagħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ħbib tiegħi hawnhekk għandna l-Ġesu, nagħmlu l-qalb u ntennu t-talba tas-salvazzjoni tagħna, missierna. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba l-ħina tiegħek paċi fi żmienna, hekk inkunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull xorta ta' nkwiet. Aħna nistennew, nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim, natikom islim tiegħi, tħarix lejn dnubietna, ħares il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu laqda li jintrit fint li tgħix is-saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi l-xulxejn. Nibqgħu bil-wieqfa u ngħidu flimkien ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja. Danu il-ħaruf Talla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenjin dawk mistiedna l-dilikla tal-ħaruf. Mulej, tidħol taħt is-saqf tiegħi, għid kelma waħda.
xkejkna ġej il-ħallis iferraħ l-imdejjin inqumu ntajru l-astana għajdifuna l-fetej nistabħu għanistennaw bit-tama u nitannaw fil-jum tal-mulej ġej il-mulej iħobb lill-adawa ġej il-mulej iqajjem lill-mejtin ġej il-ħellis għajolli l-ċkejkna ġej il-ħellis iferraħ l-imdejjin inqumu ntajru l-astana għajdifuna l-fetej nistabħu għanistennaw bit-tama u nitannaw fil-jum tal-mulej. Grazzi, Sinjur Alla. Nitolbu mulej it-qarbina li għamilna tfejjaq fina dawk il-ġrieħi ta' dik il-ħtija li minna baġeb kbir ħarist lill-Verġni Mqadsa Marija fit-tnissil tagħha bla teba bi Kristu Sidna. Kemm għamilna xi ħaġa għażiża u sabiħa illi qegħdin inqadsu dan il-jum proprju bl-Ewkaristija bismieħ tal-kelma talla. Fl-aħħar tal-Quddisa ngħidu 3 Ave Marijiet u nitolbu mhux biss għal xulxin għax kollha għandna bżonn, imma għal dawk in-nies li jikdbu l-intenzjonijiet, iċemplu jew jikkomunikaw magħna biex nitolbu għalihom. Infakkarkom illi l-Quddies illum huwa bħal ħadd. U allura se jkun hawn qudiesa oħra fl-10 ta' filgħodu u fil-11:15. Dik ta' filgħaxija hija bħas-soltu fis-6:30. Fis-6 ngħidu r-Rużarju jkun hawn l-adorazzjoni, imbagħad fis-6:30 toħroġ l-aħħar qudiesa f'dawn is-santwarju. Għaddu l-kelma għal xi ħbieb li jkunu qegħdin hawn jew jixtiequ jiġu biex jisimgħu il-quddies. L-aħħar ħaġa, intom ħerġin mill-Knisja tistgħu tieħdu kewba ċkejkna mis-siġra tal-miliet. Kif qed taraw in-nies jibdew jġibu l-oġġetti biex nagħtuhom lil-nies familji fil-bżonn. Das-santwarju se jkompli jagħmel il-karità ma' dawk il-familji jew nies li għaddu minn solitudni jew huma fil-bżonn. U għalhekk l-għajnuna tagħna tenna biex ngħixu l-avvent. Ukoll taħt it-suntir tal-Knisja hemm pasturi, hemm ukoll
xi oġġetti li jiddendlu mal-Christmas tree li fihom l-immaġni tal-Madonna ta' Pinu. Ġabuhom minn sqallija u qegħdin propju hemmhekk għal wiri u għal min jixtieq jakkwista xi ħaġa ta' preġju kif iċ-ċeramika maħduma propju f'dawk il-presepji li jew l-oġġetti li jiddendlu mal-Christmas, siġra tal-miliet. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mill-Hija, il-mulej miegħek, il-birkiet fost in-nisa, il-birek il-frott ta' ġuftija Ġesu. O Marija, li tħalt fid-dinja mingħajr teba, aqlanna grazzja, noħorġu minna. Il-festa tajba l-kulħadd. Morru fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija, tal-bnedmin.